Il-kotba kapaċi jiftħu tieqa għal dinja oħra. Illum bit-teknoloġija it-tfal Maltin għandhom ukoll l-opportunità li l-ktieb tagħhom joffrilhom ferm iżjed minn stampi u kitba. Isir interattiv. Grazzi għal dan il-proġetti jiġifieri l-Misteru tal-Oġġol tad-Depp u il-kotba mid-dinja is-serje tal-Orsini anzi ninkoraġġuhom jaqbdu dak it-tablet u l-mobile ħalli waqt li jkunu qed jaqraw ikunu qed jużaw ukoll sensi oħra. Fil-fiera tal-ktieb Ruth Frendo fakret li t-teknoloġija dejjem qed tkun iktar preżenti f'ħajjitna. Għalhekk spjegatilna importanti li nsibu modi aktar attrajenti għat-tfal sabiex inkomplu nresquhom lejn id-dinja letterarja. U għal daqstant importanti ħafna ovvjament li ndaħlu anka din it-teknoloġija fil-kotba. Hija xi ħaġa sabiħa bil-Malti. Jiġifieri qed jaqraw kotba ta' livell bħalma jistgħu jaqraw kotba b'lingwi oħra. Minkejja t-teknoloġiji, il-kotba ma jmutu qatt. Staqsejna l-itfal għalfejn iħobbu jaqraw. Għax imbagħad tkun tista' tagħmel storja tiegħek. Għax jgħinuni biex bil-comprehension so hekk imur tajjeb. Hopp storja, hopp stampi, hopp naqra. Inħobb naqra minħabba li l-qari joħodni f'dinja oħra u li jgħinni fil-kitba. Se nħobb naqra.